Three kings from Persian lands apart, to Jordan follow the pointing stars, and this Il-festa tal-Epifanija, iktar magħrufa fost ħafna bħala l-festa tas-Slatem Maġi jew il-festa tat-Trere, hija festa li veru li matul iż-żmien ċalet il-fantasija ta' ħafna artisti u anki ta' xjentisti. Kemm il-darba jkun hemm min jistaqsi daw is-Slatem Maġi x'kienu x'ma kinux u minn fejn ġew u kemm kienu u dejjem għadna li huma tlieta u saħansitra tradizzjoni anki tagħthom ismijiet lil dawn it-tliet Slatem Maġi. U mbagħad rigward il-kewba li raw l-istess kemm il-darba intqal x'setat kienet u ma kienitx din il-kewba. Kollha ċertament huma mistoqsijiet u affarijiet interessanti li wieħed jipprova jidħol fihom. Però min-naħa l-oħra, meta f'din il-festa l-enfasi nitfgħu wisq fuq dawn l-affarijiet, inkunu qegħdin nitilfu il-punt l-iktar importanti tat-tifsira vera ta' din il-festa tal-Epifanija. Fil-fatt din il-kelma Epifanija hija kelma li ġejja mill-Grieg, tfisser dera ta' Alla, tad-Divin. Għaliex is-sens tagħha proprju huwa dan. Il-Knisja tfakkarna illi Ġesu fil-waqt li huwa veru bniedem kien ukoll veru Alla. Fl-Orjent din il-festa nistgħu ngħidu li hija l-istess festa tal-Milied li aħna fin-naħa tagħna niċċelebrawha fil-25 ta' Diċembru, imma fil-Lvant fil-fatt jiċċelebraw din il-festa tal-Epifanija nhar is-6 ta' Jannar. Fiha sinifikat ieħor kbir din il-festa u importanti ħafna li joħroġ ħafna mbagħad mill-liturġija tal-ġurnata mill-qari li aħna naqraw fil-qudiesa ta' dan il-jum. Il-verità li dan Alla magħmul bniedem propju għax hu Alla mhuwiex xi ħadd li ġi għal xi grupp partikolari ta' nies, għal xi razza waħda ta' nies, għal xi poplu wieħed, imma li bent Alla ġie fid-dinja biex ikun is-Salvatur tal-bnedmin kollha, ta' kulħadd, mingħajr eċċezzjoni, mingħajr distinzjoni. U fil-fatt dawn is-Slatem Maġi jidħlu fl-istorja tal-Vanġelu għal din ir-raġuni. Dawn is-Slatem Maġi li żgur li ma kinux Lut. Allura kienu barra mill-poplu il-magħżul ta' Alla. Imma huma daw in-nies li jarfu it-twelid ta' dan il-Messija, ta' dan is-Sultan u jiġu mill-bogħod biex jadurawh. Ekku din l-idea mela ta' persuni li ma kinux Lut u xorta jindunaw li Ġesu ġi għalihom ukoll u jagħmlu vjaġġ sħiħ ifittxuh sakemm isibuh. Hekk sabiħ ħafna f'din l-istorja sintendi l-fatt li dawn is-Slatem Maġi jitmexxew minn dik il-kewba. L-istess kif qatt qabel nistgħu noqogħdu naħsbu x'kienet u x'ma kienx din il-kewba. Li hu żgur li l-mulej tom sinjal lil dawna il-Maġi biex setgħu jimxu b'dak is-sinjal u jaslu fejn ridhom jaslu għandu. It-tifsira ta' dik il-kewba, is-sinjali li Alla l-imbierek jagħti lil kull wieħed u waħda minna biex inkunu nistgħu naslu għandu. Is-sinjali li llum jagħtihomna permezz tal-Knisja, permezz tal-kelma tiegħu miktuba u mxandra, permezz tas-sagramenti mqazza, permezz kultant taċ-ċirkustanzi li ltaqgħu magħhom, huma kollha sinjali li jagħtina l-mulej biex iwassalna għandu. Xi ħaġa sabiħa tal-aħħar f'din l-istorja il-famużi rigali illi dawn is-slaten imorru u joffru lil Ġesu. Mhux se noqogħdu nitlu xi jfissru l-deb, l-inċens u l-mirra anke dawn nistgħu nagħtuhom ħafna interpretazzjonijiet, ma l-verità hi li dawn is-slaten ma jmorrux għand Ġesu b'idejhom vojta. Hekk aħna wkoll fil-ħajja tagħna ma nistgħux naslu għand Ġesu b'idejna vojta. Idejna jridu nkunu mimlijin bl-opri tajba, bl-emejjel tajba tagħna. Dak kollu li aħna nagħmlu verament bħala persuni li jixtiequ nħobbu lil Alla, dak kollu li aħna nagħmlu għal ġid tal-proxmi.